L-għada illi l-membri tal-kabinet ħadu l-ġurament tal-ħatra biex iservu fl-irwol ta' ministru jew segretarju parlamentari kienu bosta li esprimew il-fema pożittiva tagħhom għad-deċiżjonijiet li ħa il-Prim Ministru Robert Abela. Kruta One News dal-għodu sebaħ fi Strada Rjali il-Belt fejn staqsejna lil xi nies x'jaħsbu dwar il-kabinet il-ġdid li diġà beda bil-ħidma tiegħu biex ikompli bit-tmexxija tal-pajjiż. Oġobni tajjeb ħafna, ma mażur tajjeb. X'laħja għal Malta, pożittivu. Pozittivu, beda fuski. Ġoġobni. Nsibu li jorraj tajjeb għalina. Naħseb li kien hemm bżonn il-bidla fil-pajjiż, ġifieri se jalla kull ministru segretarju parlamentari jagħmel affarijiet ta' ġid tal-pajjiż. Jien naħseb li sejr ħajmur tajjeb, nisperaw. Tajjeb għalija. X'inbidlu ħafna affarijiet. Ma tantx insegwi tajjeb. Ma tantx insegwi. Naf li sar xi tibdil u xek. Daħal iktar element żagħżugħ, naqbel miegħu tajjeb kien. Fit-tfassil tal-kabinet il-ġdid il-Prim Ministru Abela ddeċida li jagħti aktar spazju lil deputati żgħażagħ li tul is-snin li għaddew qatt ma servew fl-eżekuttiv. Fil-fatt din l-għażla niżlet tajjeb ħafna man-nies u qalu li jinsabu konvinti li l-kabinet il-ġdid se jkompli b'ħidma qawwija biex itejjeb il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Għażla tajba ħafna, għax hemm minn maturità tal-kbar, hemm l-esperjenza tal-kbar u hemm id-dem ġdid jitalmu minn għandhom. Hemm ħafna ġuħ ġodda, hemm xi ftit li l-hom hemmhekk b'ċertu esperjenza, importanti wkoll. Belli jkun hemm iż-żgħażagħ ikun hemm nist esperjenza u jkun hemm in-nies iż-żgħażagħ jagħtu idea ġodda għalina żgħażagħ ukoll. Iktar ma jkun hemm żgħar iktar aħjar hu. Kien hemm id-dem żagħżugħ dejjem aħjar għax jispiċċaw il-kbar u jsibu ż-żgħar. Sawa kulħadd irid jieħu l-iżviluppi tiegħu, jitgħallem u qudiem naraw. Għalina aħjar hu, għax anke għalihom futur. Kollu, tar jimxi il-qoddim naħseb il-pajjiż. Huwa evidenti li l-kabinet il-ġdid intlaqa tajjeb minn nies li tkellimna magħhom illi fi klieghom sostnew illi bit-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela Malta tista' tibqa' miexja il qudiem kif imxiet f'dawn l-aħħar snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.